Kif l-2017 issa kważi waslet fit-tmiema l-uffiċjal tal-Partit Nazzjonalista responsabbli mit-tesseramenti Gianpier De Bono sostna li l-indikazzjonijiet kollha qed juru li din is-sena se jintlaħqu aktar minn 3000 tesserat ġdid li jissieħbu mal-Partit Nazzjonalista. Din is-sena jidher li se jkollna iktar minn 3100 tesserat ġdid li jissieħbu fil-Partit Nazzjonalista. Gianpier De Bono spjega li matul l-aħħar xarejn u nofs saħansitra nqabżu 900 tesserat ġdid fih dan il-Partit Nazzjonalista u stqar li jinsab konfidenti li se jiżdiedu. Matul il-xarejn li għaddew, xarejn u nofs li għaddew, biżna id-900 tesserat ġdid fih dan il-Partit Nazzjonalista u issa bil-mod il-mod qed noqorbu lejn l-1000 tesserat ġdid fl-aħħar xarejn u nofs. Huwa insista li l-Partit Nazzjonalista qiegħed jesperjenza hawn minn ġdid mimli entużjażmu fejn xhieda ta' dan qed jiġi rifless mill-att ta' lokalitajiet madwar il-Gżejjer Maltin kif ukoll tiġdu bl-aktar mod ċar is-somma rekord miġbura waqt il-maratona ġbir ta' fondi li ammontat għal aktar minn 620,000 euro. Il-Partit Nazzjonalista qed jesperjenza hawn minn ġdid, qed jesperjenza entużjażmu ġdid u qed narawha mill-lokalitajiet kollha madwar Malta u ġiet riflessa wkoll anke fis-somma rekord li ġabar il-partit ta' aktar minn 620,000 euro. Jiena għal dawn l-aħħar snin kont ninżel nirrispondi t-telefonati waqt il-maratona. Din is-sena ma stajniex il-laħqu nirrispondu t-telefonati.